Jiena il-kulur favorit tiegħi. Il-kulur favorit tiegħi huwa r-roża għax inħobb il-fjuri roża. Liema huwa l-kulur favorit tiegħek? Il-kulur favorit tiegħi huwa l-blu għax inħobb il-baħar. Il-kulur favorit tiegħi huwa l-isfar għax inħobb ix-xemx. Liema huwa l-kulur favorit tiegħek? Il-kulur favorit tiegħi huwa l-aħmar għax inħobb il-frawli. Il-kulur favorit tiegħi huwa l-aħdar għax inħobb is-siġar. Liema huwa l-kulur favorit tiegħek? Il-kulur favorit tiegħi huwa l-oranġjo għax inħobb il-karotti. Liema huwa l-kulur favorit tiegħek? Għaliex? Saħħa u grazzi.